jiena ma rajtx għajnejn sbieħ bħal m'għandek inti. Jiena ma rajtx inkontrajt il-kwieken f'nofs tal-lejl u sibt illi m'hemm xejn isbaħ minn dan. Inkontrajt għajnejn it-tulipan u sibt illi m'hemm xejn isbaħ minn dan. f'dan is-skit ġew ikellmuni isbieħ għajnejk, isbieħ għajnejk f'dan it-tlam ġew ħaffuni isbieħ għajnejk. Jien kontrajt il-kwieken f'nofs tal-lejl u sibt li jisbaħ minnhom ma hemm xejn. Jien kontrajt għajnejn it-tulipan u sibt illi m'hemm xejn isbaħ minn dan. Get your eye to help me steady. It's behind it, it's behind it. Kemm demat u nidem għajma. It's behind it. Jien kontrajt il-kwieken f'nofs tal-lejl u sibt jisbaħ minnhom ma hemm xejn. Jien kontrajt għajnejn it-tulipan u sibt illi m'hemm xejn isbaħ minn dan. Għajnejn sbieħ bħal m'għandek inti. Jiena ma rajtx, jiena ma rajtx għajnejn sbieħ bħal m'għandek inti. Jiena ma rajtx. U proset hemmhekk. Charlize u Mikael, mamma mia x'vuċijiet dawk, Vuċijiet dawk. Jina verament impressjonawni meta tkantaw fl-imkien għandkom il-vuċijiet. Verament jaqblu, u ġvera. Konna okkazjoni u koll sifirna ġewwa Londra u ġvera. U minn hemmhekk esperjenzajni għadi u koll, vera ħadna pjaċir fl-imkien, vera ħadna pjaċir. Għana sa nkomplu l-spettaklu tagħna, ngħidilkom grazzi ħafna, grazzi ħafna mill-qalb, grazzi ħafna fi 17 ta' produzzjoni Spital Lucas Entertainment, nixtieqilkom kull suċċess